L-insara kollha f'Malta huma mistiedna sabiex il-lejla it-tlieta 22 ta' April fis-6:30 ta' filgħaxija fil-Konkatedral ta' San Ġwan Ribert Valletta jingħaqdu ma' Arċisqof Charles Scicluna b'qudiesa b'suffraġġju għall-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku. Nitolbu sabiex il-mulej jilqa' lill-Papa Franġisku fi ħdanu u jagħtih il-milja tal-paċi, tal-imħabba u tal-ferħ miegħu fis-sema. Din iċ-ċelebrazzjoni se tixxandar fuq TVN Plus, Knisja.mt u Newsbook Malta. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ejjew ma' Marija ta' Magdala llum nagħmlu il-ħila tagħna biex nibqgħu infittxu niltaqgħu mal-mulej. Hi li kellha din il-ħeġġa għall-ewwel ma rfitux imma mbagħad indunat li hu kien hemm. Kultant hekk jiġrilna f'ħajjitna. Li bil-ħeġġa kollha ma nindunawx li Ġesu huwa magħna, ħaj fostna. Imma aħna nħalluh jgħidilna u jsejħilna b'isimna biex idina kuraġġ u tama. Poġġu fuq l-artal tal-mulej l-intenzjonijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dinib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nfaħru nirringrazzjaw il-mulej ta' dak kollu li jagħmel magħna. Glorja l-Alla fl-għoli ta' smewiet, paċi fl-art, il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf Alla bin il-missier. Ent li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ent li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qatt tal-btana. Ent li qiegħed fuq il-lemin tal-missier, ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek l-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti salvajtna bil-misteru tal-għajt, wettaq lill-poplu tiegħek b'dan id-don qaddis biex issa li kiseb ħelsien sħiħ iħabbrek għal dak il-għena tas-sema li jittama tiegħu qiegħda tferħu fuq l-art. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Narejt il-50, Pietru qal lin-nies tal-Ludija: ħajkun jaf fi żgur il-poplu kollu ta' Iżrael li lil dan Ġesu li intom sallabtuh Alla għamlu mulej u Messija. Dan il-kliem li semgħu laqtilhom qalbhom u qalu lil Pietru u lill-Apostli l-oħra: l-aħwa, x'għandna nagħmlu aħna? U Pietru weġibhom: indmu u jitgħammed kull wieħed minnkom fl-isem ta' Ġesu Kristu għal maħfra ta' dnubietkom u intom tirċievu d-don tal-Ispiritu Santu. Għax il-wegħda qiegħda għalikom u għal uliedkom u għal dawk kollha li huma fil-bogħod, dawk kollha li l-mulej Alla tagħna sejħilhom. U b'ħafna kliem ieħor tom xhieda u wissihom billi qalilhom: salvaw lilkom infuskom minn dan in-nisel ħażin. Għalhekk dawk li laqgħu kliemu tagħmdu u dakinhar ingħaqdu mad-dixxipli madwar 3,000 ruħ. Il-kelma tal-mulej Inraddu ħajr lil Alla. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art flimkien, bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Sewwa il-kelma tal-mulej kollox bil-fedeltà u għamel u jħobb id-dritt u s-sewwa, bit-tieba tal-mulej mimlija l-art flimkien, bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Ara għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżaw minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu, biex jeħlishom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ flimkien, bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna flimkien, bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej ħanifirħu u nitennew fih. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Marija baqgħet il-barra mill-qabar tibki. Kif kienet qiegħda tibki, tbaxxiet lejn il-qabar u rat żewġ anġli libsin l-abjad bil-qiegħda, wieħed in-naħa tar-ras u l-ieħor in-naħa tar-riġlejn fejn kienu qiegħdu il-ġisem ta' Ġesu. Huma qalula: mara, għalfejn qiegħda tibki? Hi wieġbet: ħadu lil Sidi u ma nafux fejn qegħduh. Kif qalet hekk, daret lura u rat lil Ġesu wieqaf. Iżda ma ntebħitx li kien Ġesu. U Ġesu qalilha: mara, għalfejn qiegħda tibki? Lil min qiegħda tfittex? Hi ħasbet li kien il-ġardinar u qaltlu: Sinjur, jekk ħadtu int minn hawn għejdli fejn qedtu u jiena nġibu lura. Ġesu sejħilha: Marjam. Hi daret u qaltlu bil-ludi: Rabbuni, jiġifieri Mallem. U Ġesu qalilha: la tmissnix, għax għadni ma tlajtx għand il-missier, imma mur rejt il-ħuti u għejdilhom li se nitla' għand missieri u missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Marija ta' Magdala marret għand id-dixxipli u tathom l-aħbar: rajt lill-mulej u qaltilhom x'qalilha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Qatt ġralkom li kellek in-nuċċali hawn fuq rasek u tibda tfittex, iddur u tfittex u tgerfex
u bħal donnok tintilef, u tgħid imma fej ħallejtu, trid taqra xi ħaġa u ma tistax issibu. Imma fej qiegħed, kif ma nistax, u bħal donnu titgerfex u xi ħadd tiġibek insej, jgħidlek x'qed tfittex. Tgħidlu n-nuċċali rrid naqra dil-karta ma nistax, hemm qiegħed fuq rasek. Ara. U jien nistħajjel lil Marija ta' Magdala hekk. Ma kienx qed tfittex nuċċali, ma kienx qed tfittex ħaġa żgħira, imma kienet qiegħda tfittex il-mulej b'qalb kbira għax ridet li verament ikun fejn hija tista' tarah u minn għalija se tissibu fil-qabar u ridet tibqa' tfittxu fil-qabar għax minn għalija hemm kellu jkun. Ma l-qabar kien vojt, ma kienx hemm. U ma kellix tfittxu hemm biex issibu. Immi hemm ħallietu l-aħħar, u allura minn għalija li hemm kellha tibqa' tfittxu. Ġesu rebaħ il-mewt, ħareġ mill-qabar biex ma jibqax fil-qabar mejjed imma jibqa' ħaj fostna. U għalhekk imbagħad Ġesu jgħidilha b'isimha Marjam. U hi ddur u wkoll tgħidlu b'dak l-isem li kienet imdorrija tgħidlu bih, Mugħallem, int li tgħallimni, int li tmexxini. Din hija l-kelma Rabbuni, Mugħallem. Qed intik il-fiduċja tiegħi, għallimni, mexxini, dawwalni. U din kienet ir-relazzjoni bejn Marija u Ġesu. Relazzjoni ta' intimità u ta' mħabba. Ta' mħabba sinċira. Ta' mħabba li qiegħda tfittex il-verità. U Ġesu kien il-verità. Kien dak li jista' jtiha dak li qiegħda tfittex f'qalbha. Il-verità sħiħa. U għalhekk Ġesu mbagħad jafda lil-Marija u jafda ħafna. Mur, għejt il-ħutna l-oħrajn li se niltaqa' magħhom il-Galilija. Mur, wassal din l-aħbar. Int se tkun l-ambaxxatur ta' din l-aħbar. Jista' jkun ma jifmukx, jista' jkun mhux se jemnuk. U kif ġara tassew. Ma femuwiex għall-ewwel. Aħna rajna f'silta oħra tal-Vanġelu ta' San Luqa fejn jgħidu dan tewdin ta' dawn in-nies, dan ma jifmux. Kif jista' jkun? Imma mbagħad Pietru jgħidilna mar jiġri u raba jnejh u nduna wkoll li ma kinux qegħdin igerfxu in-nisa li marru fuq il-qabar. Ġesu jafda lil Marija għax ifittxitu. Aħna jiġrilna ħafna bħal Marija li bħal donnu nintilfu fil-ħajja, ma nafux fejn se nfittxuh, ma nafux kif se nsibuh, ma mbagħad Ġesu jidher f'xi mument li ma nistennewx. U kif jidher bla ma nindunaw. Hemmhekk qed jerġa' jitlobna il-fiduċja. U allura Marija għalhekk tallimna li meta nduru lejn Ġesu, meta aħna nistgħu naħsbu li tlifnieh, induru lejh u ngħidulu Mugħallem. Ibqa' urina t-triq, ibqa' magħna. U Ġesu jafdana. Ġesu se jgħidilna morru. Morru x'għandru li jien ħaj fostkom għalikom. Aħna wkoll irridu nkunu ambaxxaturi tal-konsolazzjoni li jagħti Alla lil ħutna. Dik il-konsolazzjoni, dak il-faraġ li hu hemm ħaj fostna għalina u nsibuh meta għandna l-aktar bżonnu. Anke jekk ma nafux fejn infittxuh, imma se jkun hemm. Se jidher għall-imħabba tagħna. Ejjew issa flimkien din il-kelma talla tmexxina biex aħna impoġġu t-talb u x-xewqat tagħna quddiem Alla.
niftakru fil-qdusija tiegħu il-Papa li llum qiegħed fih dan il-missier biex il-missier jilqgħu b'dak il-kliem li aħna nsibu fil-Vanġelu. Għaddej fidilu għaqli, idħol fil-għena ta' sidek. Grazzi Papa Franġisku, mulej ilqgħu fih danek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-mexxejja tal-ġnus li Papa Franġisku sal-ħadd li għadda stess indirizzhom, kellimhom, aħdmu għal-paċi, warbu l-armi, neħħu l-mibeda, ġibu l-ġustizzja biex huma jifhmu din il-għajta mill-qalb li ħarġet minn fomm il-Papa imma wkoll li l-mulej iridna naħdmu għaliha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-ħutna li għaddej minn momenti diffiċli fil-mart, f'xi inġustizzja, f'xi ħaġa jew oħra biex ifittxu s-sabar, ifittxu l-faraġ, il-konsolazzjoni fil-mulej ħaj għal dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna mejtin kollha li wkoll huma jgawdu issa il-ħajja tal-mulej fid-dawl etern. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għalina l-koll biex ma nitfixklux, ma nitħawdux. U meta jsejħilna l-mulej aħna nduru lejh u ntuħ il-fiduċja tagħna kollha għax hu li mgħallem u l-mexxej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin impoġġu qudiemek. Aħna nemmnu fil-preżenza ħajja tiegħek għalina. Int li dejjem tibqa' tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir il-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħen mulej għall-familja tiegħek u ilqa' l-offerta li qiegħda tagħmillek. Għatija l-għajnuna u l-ħarsin tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li qalet u tasal għallena ta' dejjem fis-sema bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżuħaj nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U il-ħaruf tas-sew li neħħa d-dnubiet tad-dinja bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja aħna intennu bla qiegħda Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet.
imbirek min ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-semawiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex min rajh ibati ħal ħobs radlek il-ħajr, birek, qasam, taħ li dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr taħ li d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rraddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa fil-preżenza tiegħu ħajja quddiem il-missier u fl-isfijiet tagħna Charles u Joe li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġi Mqazza l-Om Talla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San George Preka, il-Beati Maltin u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej Ġesu ħaj jibqa' jurina it-triq għalant Alla li hu missierna l-koll, għalhekk fiduċja nitolbu. Missierna li inti fis-semawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-min u ħati għalina. Ma daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu
li jett l-apostli tiegħek. Nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. Tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb inselmu u nagħtu l-paċi l xulxin l-aħwa. Ħaruf talla Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejnijin aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U għalla li tista' kollox, inti tajt lill-familja tiegħek il-grazzja kollha tal-mamudija. Għati widen għat-talb tagħna u għamel qlubna jitħejjew tajjeb biex ikun jistħoq ilna lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkin Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Alleluja, alleluja. Nroddu ħaj lill-Alla, alleluja, alleluja. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil
Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. L-umanità tiġi qabel kollox u tippremja kollox. Dan kliem il-Papa Franġisku li mhux biss qal f'pajjiżna imma kienu gżejjer tagħna stess li jispirawh biex jgħidu. Malta skontu tħeġġeġ kif bniedem jiddefendi l-ħajja f'kustadju tagħha kif jixet in-nawfraġġju ta' San Pawl f'pajjiżna. L-umanità, għal kontrarju tar-realtà mgħejxa tul iż-żmien ta' żjara, mhijiex virus li jbedna mill-ieħor. Quddiem l-uman, Malta tallimna ma nibnux ħitan li jitfu l-ħolma li ngħixu flimkien. Dawn il-gżejjer inebħuna għall-urġenza li rroddu lura iż-sbuħija lill-wiċċ tal-bniedem. Illum li l-Papa Franġisku beda jterraq lejn daru tas-sema li f'ħajtu tant ħabbrek biex nimxuha flimkien minn din il-ħajja, nitolbu l-istess karba li niseċ minn fostna. Malta, cuore del Mediterraneo, continui a far pulsare il battito della speranza, la cura per la vita, l'accoglienza dell'altro, l'anelito di pace con l'aiuto di Dio, il cui nome è pace. Dio benedica Malta e Gozo. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Alla tana sma talbtana ħlesejna u għafmana. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, urina li inti omna, għalik isma talbtana, dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Żmien il-għajt u sa nikkonsidraw u nikkontemplaw il-misteri tal-glorja. L-ewwel misteru meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħrisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka fost in-nisa,
ونبيرك الفرط tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka jint fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġena l-irbiħ kolla u għajn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. It-tini misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela is-sema. Missirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħabżna ta' kull-jum għatina l-lum, aħfrinna d-nubiedna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik isma it-talbtana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna. ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irbeħ kolla u għajn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. It-tielet misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli skont il-weda tiegħu. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħabżna ta' kull-jum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa,
Mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha u wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru minn tal-glorja meta sitna Marija ġiet imtella fis-sema bir-ruħ u l-ġisem akkompanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżina ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima,
ورينا لي انت يومنا عليك اسم الطلبتانا داك اللي اتولد علينا ريت يكون ابنك بحالنا. او جسوا اغفر لنا ذنوبيتنا حرسنا من نار الانفرن والجنة لربح كلها وين الدوك الأكتر اللي عندهم بزون الخنينة تيك. الخامس والآخر بشتيرو الجلوريا متى ستنا ماريا كانت انكوروناتا من السانتيسيما ترينيتا بحدا رجينا السماء والأرض. بسيرنا اللي انت في السماويات يتقدس اسمك تيجي سلطنتك يكون تتنك في السماء ده في الأرض. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبيتنا بحال ما نغفر منوهات علينا ولا تدخلنيش في التجريب بس دهرسنا من الدنيا. آمين. سلام عليك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية كبير كانت في وسط النساء ومبيرك الفرط الجفتيك جسو. قديسة مريم ملاك لوبالينا متنبين الساو في السياة الموتى. سلام عليك آمين. ماريا بجراتسيا مملية الملايمية كبير كانت في وسط النساء ومبيرك الفرط الجفتيك جسو. قديسة مريم ملاك لوبالينا متنبين الساو في السياة الموتى. آمين. سلام عليك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية كبير كانت في وسط النساء ومبيرك الفرط الجفتيك جسو. قديسة مريم ملاك لوبالينا متنبين الساو في السياة الموتى. آمين. سلام عليك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية كبير كانت في وسط النساء ومبيرك الفرط الجفتيك جسو. قديسة مريم ملاك لوبالينا متنبين الساو في السياة الموتى. آمين. سلام عليك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية كبير كانت في وسط النساء ومبيرك الفرط الجفتيك جسو. قديسة مريم ملاك لوبالينا متنبين الساو في السياة الموتى. سلام آمين. عليك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية كبير كانت في وسط النساء ومبيرك الفرط الجفتيك جسو. قديسة مريم ملاك لوبالينا متنبين الساو في السياة الموتى. آمين. سلام عليك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية كبير كانت في وسط النساء ومبيرك الفرط الجفتيك جسو. قديسة مريم ملاك لوبالينا متنبين الساو في السياة الموتى. آمين. سلام عليك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية كبير كانت في وسط النساء ومبيرك الفرط الجفتيك جسو. قديسة مريم ملاك لوبالينا متنبين الساو في السياة الموتى. آمين. سلام عليك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية كبير كانت في وسط النساء ومبيرك الفرط الجفتيك جسو. قديسة مريم ملاك لوبالينا متنبين الساو في السياة الموتى. آمين. سلام عليك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية كبير كانت في وسط النساء بيرك الفرط الجفتيك جسو. قديسة مريم ملاك لوبالينا متنبين الساو في السياة الموتى. آمين. جلوريا المسير والابن والسبيرتو كيف سانتو. كان من البدو الساو دايم ويبقى لدايم تدايم. آمين. ماريا سانتيسيما ورينا لي انت يومنا عليك اسم الطلبتانا داك اللي اتولد علينا رت يكون ابنك بحالنا. وجسوا اغفر لنا ذنوبيتنا حرسنا من نار الانفرن والجنة لربح كلها وين الدوك الأكتر اللي عندهم بزون الخنينة تيك. سلام عليك سلطانة أم الحنينة حية خلوة وطامتانا. سلام عليك ليلك نايت ولشهنا ولتيفا ليلك نتنيد واحنا اللي نبكوا نلفقوا بدان الوتا دموح اي عمالة فوكاتانا. دور لنا دوك العينين تياكو الحنينة ورينا وردان الترفنامنت للجسو فرط مبيرك تلجفتيك او هنينة او بيا او حلوة او فيرجني ماريا. سكنت الفيمة البابا البزونيت والروخو بصيرنا لي انت في السماوات يتقدس اسمك تيجي سلطنتك يكون تدينك في السماء كده في الأرض. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبيتنا بحال ما نغفر منوهات علينا ولا تدخلنيش في التجريب بس دهرسنا من الدنيا. آمين. سلام عليك ماريا بجراتسيا مملية الملايميك مبيرك انت في وسط النساء مبيرك الفرط الجفتيك جسو. قديسة مريم ملاك لوبالينا متنبين الساو في السياة الموتى. آمين. جلوريا المسير والابن والسبيرتو سانتو. كيف كان من البدو الساو دايم ويبقى لدايم تدايم. آمين. عطيخ مولاي المستريخ تدين الداون تدايم يدليلو. يستريخ في السلام. آمين. ونفتكروا في الأرواح وقال خوتنا
Atijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Atijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Atijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eterna Alla. Ħen għalina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu qaddisa Alla. Ħen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. ħen għalina. Mqazza Marija. Itlob għalina. Mqazza Alla. Itlob għalina. Qazza xeba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mittama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob Om li għalina. tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob Om għalina. tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min fdina. Itlob għalina. Xebba kollok għaqel. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tal-Aqda. Itlob għalina. Dib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' Filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-Murda. Itlob għalina. Ken tal-Midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-Imni Ktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-Insara. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostoli. Itlob għalina. Sultana tal-Martri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Verġini. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ħen għalina. Tlab għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għati li lna għaddeja tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fil-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġarrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Ġesu trawwem bħala raġel adult, Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Alla għandna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzoni, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
U Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla għeda, dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.